kemm kliem u paroli fil-ħajja. Ftit ċifri. Aħna il-bnedmin nitkellmu bir-rata ta' 160 kelma fil-minuta. Ir-rekord tad-dinja huwa ta' 637 kelma fil-minuta. B'din ir-rata, f'sija diskussjoni fuq ir-radio jew it-television jingħadu madwar 10,000 kelma. F'paġina ta' gazzetta ikun fiha madwar 2500 kelma. Ktieb ta' 100 paġina ikun fih madwar 260,000 kelma. Fid-dinja hawn pubblikati madwar 130 miljun ktieb. Issa, kieku kull ktieb fih 100 paġna, kollha flimkien ikun fihom 3,380 triljun kelma. Kemm kliem u iżjed kliem. U s-sabiħa hi li dawn iċ-ċifri kollha iħalluna bla kliem. Ma tajjeb li tieqaf u taħseb. Qatt ħsibt li Alla tagħna mhux Alla ta' ħafna kliem? Għax Alla għandu biss kelma waħda. L-unika kelma li jaf Alla hi inħobbok.